Ma jistax ikun nibqgħu sejrin hekk. Din kienet it-tema magħżula mill-Għaqda Repubblika kif fi protesta li saret it-tnejn filgħaxija quddiem il-binja tal-Parlament is-suk tal-appell tas-soċjetà ċivili biex l-Speaker Angelo Farrugia u l-membru parlamentari Laburista Rosjen Kutajjar ma jibqgħux għaddejjin qisu xejn mhu xejn. Fil-messaġġ li wassal il-President tal-Għaqda Robert Aquilina tenna li l-Speaker għandu jiddefendi l-ċittadini onesti mhux lid-deputati li jinqabdu jabbużaw. Dan għaliex il-poplu Malti Wawċi jixraqlu speaker li ma jġibx ruħu bħala parti mill-gvern u qal li mhux aċċettabbli li membru parlamentari tal-gvern tieħu eluf ta' euro fi flus kontanti minant allegat kriminal u żomm posta fil-Parlament. Aquilina kompla l-nuqqas tazzjoni tal-Prim Ministru Robert Abela jagħmlu kompliċi ma' dan l-aġir dan preferenza l-każ tas-senserija ta' Rosjen Kutajjar u l-eluf li ħadet minant Jorgen Fenek. Tkellmet ukoll l-attivista Martina Farrugia qalet li minħabba dak kollu li rajna fl-aħħar snin taħt gvern Laburista żdiedet ħassib ta' żgħażagħ dwar il-futur tagħhom f'Malta. Hija semmiet kif 60% ta' żgħażagħ bejn l-età ta' 16 u 39 sena iridu jitilqu minn Malta u jmorru jgħixu u jaħdmu x'imkien ieħor u saqsiet kif jista' jkun li din l-istatistika ma tinkwetax lill-Prim Ministru Robert Abela. Hija qalet li r-rwol tal-Speaker mhuwiex li jiddefendi l-Gvern imma li jamministra il-Parlament fejn jiġu rappreżentati n-nies. Intant il-kelima fakru li 4 xhur ilu ġiet ippubblikata inkjesta ta' 3 imħalfin li sabet l-istat responsabbli għall-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia u wara li għaddew 4 xhur il-Prim Ministru Robert Abela għadu m'għamel assolutament xejn fil-waqt li tennew li Robert Abela għadu mdawwar bl-istess nies misjuba ħatja minn din l-inkjesta.